Il-ħmar iwaħħal f'dembu. Hekk jista' jingħata għal dak li għaddej bħalissa matul it-telli għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara l-battibekki li għaddejjin bejn l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-Elkom u l-kandidat tal-kap Frank Portelli. Wara li l-Uffiċċju Elettorali ħareġ igiddeb lil Frank Portelli li kritikawhom għal tarif ħażin li għandhom fuq l-elettorat Malti, Portelli ma qatx jomoda u weġibhom lura bistqarrija iebsa. Ma' One News, Frank Portelli saħaq li mhux veru li l-Elkom m'għaddewx l-informazzjoni lill-kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Jiena fl-opinjoni tiegħi huma żbaljati il għaliex l-informazzjoni illi għandha l-Kummissjoni Elettorali tal-kap tal-partit, l-informazzjoni bil-fors li ġabuha minn l-Elkom għax m'hemmx sors ieħor. Frank Portelli sfida lill-Elkom biex jarfu l-iżbalji interni li għandhom fil-partit. Jiġifieri huma kull ma jridu jagħmlu jibgħatu test email u jirċevu xi 10% lura. Dan l-aħħar attakk mill-Elkom isegwi sensiela ma taqta' xejn ta' attakki ħorox fil-konfront ta' Frank Portelli. Ewlenin fosthom mill-blogger Defni Karwana Galizja. Tant li l-ġimgħa l-oħra Portelli saħaq li tiddispjaċih li ħareġ għall kap u jrid idaħħal lil Karwana Galizja l-qorti minħabba abbuż mentali li allegatament għamlet fuq ibnu. Portelli saħaq magħna li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ li flok jgħaddas rasu fir-ramel jitgħallem mill-iżbalji. Jiena fid-dinja meta tagħmel żball, l-aħjar ħaġa li tagħmel tammetti li sar l-iżball u titgħallem minnu. Jekk inti iddaħħal rasek fir-ramel u tajt mhux vera bil-żball, ma tgħallem xejn.